Wieġeb mhux ħati Libjan ta' 38 sena li jinsab akkużat bil-qtil ta' Victor McKean, delitt li seħħ f'Marzu li għadda f'Santa Luċija bil-katavru tiegħu jinstab imgeżwer f'boros tal-plastik suwed. L-akkużat Samit Almiri kien jgħix mal-vittma. Fil-qorti Libjan qal li ma jaħdimx u li m'għandux fejn joqgħod. Qudiem il-Maġistrat Neville Camilleri, l-akkużat li juri ċedif ma milx talba l-ħelsi mill-arrest u baqa' jinżamm arrestat sakemm il-każ jibda jinstema' fil-jiem li ġejjin. Investigazzjonijiet tal-Pulizija kienu waslu biex sar magħruf li suspettat f'dan il-qtil kien ħarab lejn il-Marok qabel instab il-katavru ta' McKean. 6 ijiem wara, is-suspettat ġie arrestat f'Casablanca wara li nħareġ mandat ta' arrest internazzjonali permezz tal-uffiċċju tal-Interpol u mill-ewwel bdew il-proċeduri ta' estradizzjoni biex jinġib lejn Malta. Fil-fatt unġib pajjiżna it-tlieta ma' assess minn pulizija mid-Dipartiment tar-Reati Maġġuri u tal-Special Intervention Unit permezz ta' titjira mill-Marok. Għall-akkużat deret l-avukat Leontin Kalleja li kienet assistita mill-interpretu Bader Zejna.